l-importanza tal-ftehim li ġie ffirmat illum? Ħafna dak inna naħsbu fuq u anki bħala konoxxenza għall-membri tagħna huwa importanti li meta nitkellmu fuq lifelong learning nagħmlu mhux l-affarijiet biss edukattivi imma affarijiet li titgħallem timmaniġġja u ġemma u kif tonfoq il-paga tiegħek. U li tibda indaħlu kultura fost il-membri tagħna u l-familji tagħhom li jibdew jaħsbu mill-kmieni fuq il-pensjoni tagħhom. Il-pensjoni kif ħajġemma mhux biss dak il-mument imma li jaraw il-futur u ndaħlu din il-kultura u dak impass importanti li naħdmu mal-Ministeru tas-Servizzi Soċjali, Familja u Sigurtà biex żgur nibdew naraw u mmexxu dan il-memorandum ta' ftehim ta' ġemma biex naqsmu il-tarif u l-erf għandhom kollu biex il-membri tagħna jkunu jafu jippjanaw u jaġixxu skont il-finanzi tagħhom. Ministru, l-ewwel kummenti tiegħek wara dal-ftehim li ġie ffirmat flimkien ma' German Workers Union. Bħala pajjiż irridu dejjem nippruvaw illi nilqgħu għall-isfidi li jkollna. Ir-realtà demografika hi dik li jkollna persentaġġ dejjem ogħla mill-popolazzjoni ta' pajjiżna illi jkunu pensjonanti. Ma rridux nitkellmu biss fuq lifelong learning, imma nitkellmu wkoll fuq lifelong planning. U dan il-ftehim huwa antis preċiżament għalhekk li wieħed minn bidu x'ngħid hekk tal-karriera tiegħu jkun qed jaħseb ukoll għal dak li se jkollu fl-aħħar tal-karriera tiegħu meta jiġi u jsir pensjonat. U ta' pjaċir għalina li f'dan qasam naħdmu ma' diversi stakeholders u pjaċir ukoll għalina li jaħdmu ma' German Workers Union, illi wkoll hija stakeholder importanti f'dan il-qasam. Sur Musu għadha kemm ġie ffirmat ftehim flimkien ma' German Workers Union. L-ewwel kummenti tiegħek dwar dan. Ekku, dan huwa parti mill-istrateġija għall-irtirar u l-kapaċità finanzjarja li ma' strateġija qiegħda hemm biex tgħin lin-nies isiru iktar konxi illi hemm bżonn jaħsbu għal meta jirtiraw sabiex ikollhom dħul iktar diċenti meta jaslu fi żmien li jkunu bil-pensjoni. Nemmnu wkoll illi dan ma nistgħux nagħmluh waħedna imma rridu nagħmluh permezz ta' subiji ma' numru ta' stakeholders. German Workers Union bla dubju hija stakeholder importanti ħafna u nemmnu wkoll li permezz ta' din is-subija mal-German Workers Union sa jgħinna biex inwasslu aktar il-messaġġ lil min għandna waslu.